Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres faħħar lil pajjiżna kif waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti Malta għażlet li tiddiskuti t-tibdil fil-klima fis-sala tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti fi New York matul il-jum ta' Tlieta sar dibattitu bejn bosta pajjiżi dwar it-tibdil fil-klima u żieda fil-livell tal-baħar. Dan id-dibattitu fi New York tmexxa mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ ta' Malta Ian Burge. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres qal li dan il-fenomenu klimatiku jista' jwassal għal aktar faqar, miljuni ta' nies jispiċċaw mingħajr post fejn jgħixu. Dan apparti li dan jista' jwassal biex jinqerdu l-ekonomija u anke setturi kruċjali bħal dak tal-agrikoltura. Guterres appella lil pajjiżi sabiex ikun hemm pjantazzjoni sabiex flimkien jiġġieldu kontra dan il-fenomenu. Fisem Malta dwar dan is-suġġett tkellem il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge li sostna li dan is-suġġett irid jiġi indirizzat biex ikun hawn il-paċi u s-sigurtà madwar id-dinja. Dan huwa messaġġ prinċipali li qed wassal Malta matul il-mandat tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti. Il-Ministru Ian Burge qal li t-tibdil fil-klima qed jinħass madwar id-dinja kollha fosthom fil-Gżejjer żgħar. U issa li jekk ma tittieħidx azzjoni issa fl-2060 biljun persuna jispiċċaw ikollhom jiċċalqu minn fejn jgħixu. Fil-Kunsill tas-Sigurtà, il-Ministru Ian Burge qal li jekk mhux se tittieħed azzjoni se naslu għar-realtà fejn id-dinja tkun differenti immens minn dik li ngħixu fiha bħalissa. L-effett ta' meta jola il-baħar, l-oċeani iħalli nanteċipaw li se jkun qed iħalli devastazzjoni sħiħa. Tibdil fil-klima se jkun qed jaffetti b'mod dirett anke għaliex popolazzjonijiet sħaħ jista' jkun li jitilfu djarhom, jitilfu l-għejxin tagħhom. Nanteċipaw li jista' jkollna wkoll popolazzjonijiet u pajjiżi sħaħ li jkollhom jirrilokaw. Il-Ministru Burge semma wkoll l-inizjattiva Island for Islands li l-Prim Ministru Robert Abela nieda waqt il-COP26 fi Glasgow fir-Renju Unit sentej ilu. Permezz ta' din l-inizjattiva Malta qed tajn gżejjer żgħar dwar l-immaniġġjar tal-ilma. Preżenti għal din l-attività kien hawn ukoll il-15 ir-rappreżentant tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti fosthom dik Maltija Vanessa Fraser. Kien hemm ukoll numru ta' rappreżentanti minn stati żgħar minn kull rokna tad-dinja.